Malta għandha reputazzjoni tajba li tilqa' l-investituri barranin u għalhekk il-Gvern hu kommess li jkompli jinċentiva l-investiment barrani biex inkomplu noħolqu opportunitajiet ta' impjiegi. Stqar dan il-Ministru għall-Ekonomija, l-Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona meta indirizza l-ewwel laqgħa tal-Middle East Business Council. Il-Ministru għall-Ekonomija fakkar li fil-ftit xhur li dan il-Gvern ilu jiffunzjona nieda diversi inizjattivi biex tikber l-ekonomija Maltija, fosthom żewġ każinos f'Malta u ieħor f'Għawdex, riklamazzjoni tal-art, ċentru marittimu u tnaqqis ta' spejjeż imposti mill-Gvern. Il-ftehim li ntlaħaq mal-Kuwait, mal-Libja u maċ-Ċina fil-jiem li għaddew jiġdu l-ħeġġa tal-Gvern biex jifrex il-ħidma tiegħu lil hinn mill-kontinent Ewropew biex kemm jista' jkun jattira investiment barrani. Il-Ministru Cardona jemmen li permezz ta' dan il-Kunsill jistgħu jinfetħu opportunitajiet ġodda ta' kollaborazzjoni fil-qasam tal-kummerċ u n-negozju. Waqt il-laqgħa tkellmu wkoll Ahmed Al-Banna, intraprenditur mill-Emirati Arab Magħquda, u Clive Brogdorf, manager tal-promozzjoni tal-investiment fil-Malta Enterprise. Al-Banna spjega kif Malta tista' tkun il-pont bejn l-ekonomija Iżlamika u l-Arab li jgħixu fl-Ewropa, filwaqt li Brogdorf ta' ħarsa lejn l-iżvilupp avvanzat li qed isir f'diversi setturi Maltin, fosthom l-avjazzjoni, is-saħħa, l-ICT u l-edukazzjoni.